Minkejja s-suċċess li qed tikseb, Malta għandha potenzjal biex tikseb iktar. F'termini ekonomiċi, Malta tista' tkun għall-Mediterran dak li Dubai huwa għall-Golf u dak li Singapore huwa għall-Asja. Il-potenzjal jista' jintlaħaq ukoll permezz tal-Programm ta' ċittadinanza b'investiment. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat huwa jindirizza it-tmien Konferenza tar-Residenza u ċittadinanza Globali f'Singapore. Hawn semma kif il-kapital uman, il-pożizzjoni ġeostrateġika u l-aġilità amministrattiva huma tliet raġunijiet li juru kemm Malta għandha iżjed potenzjal. Spjega kif pajjiżna għandu ambizzjonijiet kbar u jrid li jkunu attirati lejh l-aqwa kandidati. Ir-raġuni tkun li dawn l-applikanti jridu jkunu ħadmu ħafna għar-reputazzjoni tagħhom bħalma għamel pajjiżna. Hawn il-Prim Ministru qal li l-Programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa mmirat li jġib lejn Malta l-aqwa nies li għandhom l-istess viżjoni ta' pajjiżna. Spjega kif l-ekonomija Maltija sejra aħjar minn dik Ewropea, filwaqt li r-rapport ta' Moody's iddeskriva l-istess ekonomija bħala diversifikata u b'saħħitha. Ir-rapport ħareġ fl-istess żmien li l-Bank Ċentrali Ewropew qal li l-banek ibbażati f'Malta għaddew mill-istress test impost fuqhom. Il-Prim Ministru temm jgħid li kienu biss 7 pajjiżi oħra fiż-żona euro li l-banek kollha tagħhom għaddew mill-istess eżami.